Ġie mħabbar investiment f'żewġ e-bikes u electric scooter li se jkomplu jsaħħu s-servizz tal-Pulizija tal-Komunità fil-lokalità ta' Siġġiewi. Dan is-servizz qed itsaħħaħ permezz ta' kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali. Il-proġett tal-Pulizija tal-Komunità issa mifrux 85% tal-pajjiż, kunċett li mhux biss iqarreb lill-Pulizija aktar lejn in-nies, iżda qed iwassal aktar ħidma ta' prevenzjoni fil-kriminalità. Spjega dan il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi l-Ugwaljanza Byron Camilleri li qal li l-Kunsilli Lokali għandhom sem importanti fit-tħaddim ta' dan il-kunċett. U tenna l-impenn fit-twettiq tal-wiegħda li se tara dan is-servizz jinfirex mal-pajjiż kollu bl-istess kunsilli li jibqgħu msieħba ewlenin fis-sigurtà fil-qalba tal-komunitajiet. Dan fil-waqt li l-għana ewlieni jibqa' lis-sigurtà tal-pajjiż tibqa' tingħata prominenza bis-strateġija proattiva. Għal dan lan, din is-sena se jiġu introdotti wkoll il-Patrol and Community Support Officers bħala parti minn miżuri mħabbra fil-budget għal iżjed tisħiħ tas-sigurtà fost is-soċjetà. Is-servizz tal-Pulizija tal-Komunità qegħdin mhux biss nifirxuh ma' Malta u Għawdex kollu, iżda anke nsaħħu dak is-servizz li qed jiġi offrut, anke permezz ta' partnerships importanti. Sodisfatt nara li qed nagħmlu partnership tajjeb ħafna mal-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi illi permezz tiegħu anke bħala kunsill mhux biss qed jaraf l-importanza ta' dan is-servizz iżda wkoll jinvesti fih. Madankollu, ġie spjegat ukoll li parteċipazzjoni tal-pubbliku tibqa' kruċjali u sieħeb ewlieni tal-uffiċjali tal-Pulizija biex il-pajjiż jibqa' sigur. Is-Sindku ta' Siġġiewi, Dominic Grek, kollu kliem ta' tifħir għal ħidma li l-Pulizija tal-Komunità qiegħda twettaq fil-lokalità u fisser dan investiment bħala xhieda ta' kooperazzjoni b'saħħitha għal ġid ta' residenti. Il-Kunsill Lokali ħadem biex jinvesti propju f'apparat ġdid li jistgħu jużaw il-Pulizija tal-Komunità, e-bikes u scooter li daw se jkunu qegħdin jgħinu sabiex jiffaċilitaw il-ħidma tal-Pulizija fil-Komunità u bekk anke wkoll nkunu qegħdin intejbu il-livell ta' sigurtà fih dan il-lokalità tagħna. Preżenti wkoll għal dan il-ftehim ta' kollaborazzjoni kien hemm il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa li saħaq li dan l-investiment u mod ta' kif qed jopera l-korp.